nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Qabel xejn nixtieq ngħidilkom grazzi ta' tant u tant messaġġi li nirċievi fuq Facebook ta' Kuxjenza biex tgħidu li rajtu l-programm li apprezzajtuh, ittuni suġġerimenti u anke komplimenti napprezza immensament. Ibqgħu għamlu kuntatt miegħi fuq il-Facebook ta' Kuxjenza u anke Instagram għax nieħu verament gost bir-reazzjonijiet tagħkom. L-istorja tal-lum sirt naf b'dan il-ġuvni illi għat għandu 16 sena, jismu Neil DeMarco, bravu immens. Però ma konċ naf mbagħad illi dan il-ġuvni li għadda minn sfidi kbar sa minn kien tarbija. L-istorja tiegħu hija affaxxinanti. U meta ċempiltlu għalli jien nħu pjaċir u nixtieq illi nagħmel u nispira n-nies biex jgħixu ħajja aħjar. U s-soltu ma tkunx faċli meta inti tkun taf bis-storja u tikkuntatti għal xi ħadd biex jiġi, imma dan il-ġuvni meravilja ma sab ebda diffikultà u għalliva mal-ewwel u l-istess għamlew il-ġenituri tiegħu. Illum magħna fl-istudju għandi dal-protagonist li qatt ma ġie fuq Television Malta jismu Neil DeMarco, għad għandu 16 sena kemm hu gustus u twil. Imma Neil għandu storja interessanti se ngħidu għadaqt. Il-mama tiegħu Sharon, grazzi li naqgħet magħna, u infermiera mill-NPICU Isabel Bartoli illi taf l-istorja ta' Neil sa minn mindu kien tarbija. L-istorja bażikament hija li Neil kien twieled ta' 26 ġimgħa, 16 sena ilu kien ma' żewġ ħutu, kienu triplets, sfortunatament ftit ta' żmien wara mietet it-tifla. Sfortunatament ukoll Neil sofra minn brain hemorrhage u it-tifel ieħor għal-grazzatella twilet ukoll u jinsab f'saħħtu. Però Neil interessanti ħafna illi minkejja li sofra minn brain hemorrhage l-intelligenza tiegħu hija fenomenali. Għandu sfida fit-taħdit u beda jinkwetatlu li aħna Kuxjenza aħna nsi nippromuovu nies bħalek u allura jgħat magħna. Neil, inti meta kkuntattjajtek Għanet ngħidlek grazzi. Għat li iva niġi għax jiena nispira lin-nies. Issa, inti din l-isfida li twelid biha, meta skont tarbija u twelid ovvjament ħafna qabel iż-żmien flimkien ma' ħutek, ma waqfitekx milli tkun eċċezzjonali. Neil, l-ewwel nett kif tħossok u rridu ngħidu inti student tal-MCAS għaddej bid-degree, ġifieri bniedem intelligenti ħafna. Tista' tispjega lil dak min qed jarak min int? Mela, jiena jisimni Neil, għandi 16 sena, qiegħed l-MCAS tu xek? Eżatt. U x'qed tistudja l-MCAS? U l-bżax qed tistudja l-IT minn għalija? U qiegħed nagħmel il-marketing. Marketing, proset, id-degree. Eżatt. Id-degree. Issa, inti rridu ngħidu biex wieħed ma jaħsibx ġifieri mod ieħor, min jaqra l-kitbiet tiegħek għatlek diġà intelligenti ħafna. X'ġralek ta' kont żgħir, ġifieri naf li soffrejt minn brain hemorrhage, imma jiena jaqgħu ċ-ċit jgħidu tawk xi injection tal-intelligenza superfiċjali. Ma nafx x'għamlu. Għax vera bravu. Għatta ħafna ħin tistudja? Fem, jiena dejjem nibbilanċja il-ħin bejn l-istudju u bejn u anka tirrilassa. Sewa, ħdejk hemm il-mama li naf kemm hija kburija bik, però Sharon, ftit wettek li l-istorja tal-lum hija pożittiva. Però ma nistgħux ma nsemmux li inti batejt wisq. Ġifieri rrid jifhem biss min kien fiż-żarbun tiegħek, nimmaġina r-raġel tiegħek inti u min jaf l-istorja tiegħek, però int biss taf x'ħassejt. Ġifieri inti 16-il sena ilu triplets tqila bit-triplets u ta' 18-il ġimgħa qalulek toqgħod f'sodda. Bqajt l-isptar u xek. U ta' 26 ġimgħa kellek twellet it-triplets
u tlift it-tifla. Ma rridx li inġelek ġarab l-ġieħ tal-passat, imma tispjegalna ftit mid-batija li għaddejt minna 16 sena ilu. Mela Marija, jiena kont ferħana sentir xejn sirt naf li jiena tqila, iktar u iktar li xinqalli ħajkollok tlieta. Pero l-professur kien qalli dakinhar m'intix ħatwassal ħafna għax statura żgħira. Ma jiena kemm jista' jkun kont nistrieħ u hekk taf kif. Imma l-bambin ried ta' 26 ġimgħa kelli nwellet it-tlieta luma. It-tobba tal-MPICU kienu qalu li daqsxejn diffiċli biex isalvaw, għax tant kienu żgħar li huma jibdew jinfaqgħu ħafna vini peress li kienu żgħar, taf kif? Fil-fatt Neil wara raba' ġurnata kellu brain hemorrhage. Jien dak il-ħin meta beda jkellimni t-tabib ma kontx naf x'inhu jgħidli għax ħasadni. U mbagħad qed tista' tispjegali eżatt x'inhi għalli bħal meta bniedem ittieħ stroke. Issa hu tagħtu fuq in-naħa tar-right ta' moħħu u affettwatlu l-left side of his body. Jiġifieri anke l-speech joħroġ minn hemm, il-mod kif jimxi, ċertu affarijiet Neil bidu xallugija għadu ma jagħmilhomx s'issa. U kien qalli u dan insemmi kelli l-appoġġ anke ta' Isabel in-ners u anke ta' nurses oħra, però Isabel kienet daħlet miegħi fil-kamra meta rid ikellimni t-tabib, qalli nixtieq għandi magic ball u ngħidlek Neil kif ħajiżviluppa, imma penġuli fuq siġġu tar-roti. Xerin, u naħseb it-telfa tat-tifla. Naf li batejt ħafna meta ovvjament għaddejt minn din it-telfa kbira. Iva, tifla sfortunatament mietet wara raba' ġurnata. Ġrala l-istess bħalma kien ġralu Neil brain hemorrhage imma iktar gravi. Għax kif qedtlek Marjek spjegajtlek fil-bidu jkollhom ħafna vini jinfaqgħu x'kun għodhom żgħar. Ħassejt tal-lettu. Għandek raġun. Għax taqtom kollha. Għandek raġun. Isabel, inti għext l-istorja. L-istorja kollha u issa rridu mbagħad nispjegaw ftit kif nibted il-ħbiberija kbira bejnek u bejn Neil qed jitħaqara. Sa minn kien tarbija. X'tiftakar 16 sena ilu meta twilet Neil? Niftakar li tħanna xogħol normali u għallunna li ġejjin triplets. Ġejjin triplets urġenti, nlestu l-apparat u nlestu kollox biex nilqgħu daw it-tfal magħna l-MPICU. Ovvjament, huwa jkun hemm naqra chaos fis-sens organization, però ġen għax ġejjin tlieta f'daqqa. Ara kulħadd hemm jieħu role. Għandna hekk qegħdin nurses, midwives u tobba, u kulħadd jieħu role tiegħu. Pereżempju jiena ħanoqgħod ma' twin one. U ners oħra u tabib. U l-istess jagħmlu l-oħrajn. U mbagħad iċemplunna, waslu twildu, anzi mmorru naqra qabel biex nilqgħu it-tfal aħna. Noħduhom immorru niġru bl-inkubaturi biex nilqgħu it-tfal, u mbagħad hemmhekk jibda l-proċess nilqgħu it-tfal u nkomplu. Issa, x'inhi r-raġuni li inti ħabbejt il dan it-tifel li hawnhekk illum ġuvnot? Kif rajtu? X'ġara? Biex inkun ċara, it-tfal inħobbhom kollha. Biex ma nkunx nidher li hemm distinzjoni bej tifel u ieħor u baby oħra. Però Neil jien stess qas nista' naf, jiena kont inkun ħafna miegħu. U nistaqsi biex nkun miegħu wkoll. U kont ninċerta ħafna miegħu. U rajtu jsofri ħafna. Meta kien isofri x'jiġifieri? Eżempju, pereżempju qed nagħmlu kenjula li hija labra biex jieħu drib minnha f'idejh u ma kinux jisubulu l-vina. U jippruvaw it-tobba, mhux it-tort tat-tobba ovvjament, ma jsubulux vina u jippruvaw, u jerġgħu jippruvaw u ġieli kont iwaqqafhom.
U kemm domt ma' Nil inti ġifieri l-isptar? Sa kemm ħareġ. Kemm kellu? Kemm qed ngħidu ġimgħat? Kemm domt? 100 days dom. Kemm? 400 jum. 100 days. 100 jum. U iktar ma jikber, iktar nħobbu. Anka jekk ma jkollix nagħmel, immu nerfaw. Nil tiegħi. Ma nistax nifhem għal-qasina kif nerġa' ngħid għax kulla it-tfal kollha nħobbhom, però Nil rabattu ma' qalbi. U titkellmu kuljum. Kuljum. Għal daw 16 sena, ġifieri kemm meta bdejt ovvjament titgħallem titkellem. Imma dal-aħħar li jiġi jarani dejjem. Jekk kollu appuntament l-isptar jiġi jarani. Meta kienu żarġi li mor babysitter biex jqogħdu il-parents joħorġu noqgħod naqra mat-tfal. Bajna ħbib. Ġifieri inti sirt parti mill-familja. Jiena hekk inħossni. Inti m'intix Isabel in-ners inti tal-NPIC, inti parti mill-familja. Inti kif ħadd tħossok għad nak titbissem, tieħu pjaċir. Illi tara li din il-mara tħobb it-tifel tiegħek daqstant. Kontenta ħafna u għax jiena lija Isabel sabiħa minn ġewwa minn barra. Qed ngħidlek Isabel kienet ittini ħafna kuraġġ. Għax jiena Marija l-bidu ix-xokk li ħadd meta kienu qalu li Nil kif ġej. Iżda ma tantx aċċettajta. Dak iż-żmien kont ħażin immens. U kont insiba dejjem. Però bil-raġun ukoll huwa inti tlift it-tifla. Ara kemm batejt l-isptar, kemm dom tad-dejja bitqala, l-isptar mhix faċli. Ekku. U tieħu aħbar ukoll fuq it-tifel ukoll. Jiġifieri tittader li kien nifsek, anzi ngħid kieku taqbel miegħi Isabel, niskanta kieku ma kontx tkun bid-dik id-dieqa. Eżatt, ovvja. U intom ara kemm taraw ommijiet għax intom l-NPIC hija tat-trabi li jiġu kmieni. Jiġu kmieni u complications oħrajn, operations, mhux li jiġu kmieni biss. Għandna kunna tfal minn 1 minute age sa 3 snin. So jkollna ħafna tfal. Imma jiena jdumu sa 3 snin ġifieri. Timmonitorjaw. Minn 3 snin l-isfel jiġu għandna, minn 3 snin li fuq jmorru l-ITU. Mina nitkellem di l-aħħar forsi nista' niqafaw nagħti tiegħi forsi biex tkompli ma' Xerin u ma' Nil. Jiena lija il-parents huwa importanti daqs il-baby. Mhux l-NPICU biss. Kon naħdem l-ITU dejjem ngħid li kienet vokazzjoni fija li jiena mhux il-pazjent biss nuħsib, relatives ukoll. Għax huma importanti, huma ma jistgħux ikomplu mingħajr il-nurse, mingħajr it-tabib. Kif nista' jiena, ma mhux biex bissima fuq wiċċi. Jew ma nagħtihomx kuraġġ meta għandhom it-tifel hija daqshekk ħażin. Għaddejt minnha jiena bil-ġenituri tiegħi, meta kont nara nurses jitqulu ħelwin miegħi u mal-papà, kont nitla l-ġenna. Tifhem ħafna mela għandek empatija kbira inti. Ħafna. Proset. Nil, qed narak titbissem u tieħu pjaċir, qed narak tieħu pjaċir u bir-raġun. Nil, il-fatt illi inti l-lum, jiena dal-programm xtaqt niċċelebrak. Għax inti qalu it-tobba ħasbu li ħatkun f'siġġu tar-roti u m'intix. Timxi, titkellem, tistudja, qed tagħmel degree l-MCAS. Jiena Isabel qalt li għandha d-dinja bik u ovvjament minja fil-mami. Jirkeb tal-linja waħdu. Jirkeb tal-linja waħdu. Kollox waħdu. Nil, inti l-lum kif jirnexxilek illi tagħmel kuraġġ lilek innifsek u mingħajr ma taf lil ħadd ieħor. Mela, Tagħmel il-kuraġġ inti lilek innifsek, jiġifieri. Ovvjament għandi il-kuraġġ ta' ommi, ta' missierek, ta' ħutek. U eżatt ta' Fil-fatt inti għandek ovvjament ħuk tewmi sewwa. Sewwa, x'ismu ħuk? Glenn ismu. Glenn, tajjeb insellmulu. U sintanti tal-familja kollha. U ma taqdax qalbek inti, Eżatt. Ġifieri inti issa ħadtu ftit il-karattru tiegħek għal ta' Isabel. Jekk triddi
Naf minnu bħalek, għandha xaħat fil-familja bħalek. Tibqa tajt sakemm tasal, mhux veru. Proset. Jekk għandu interview, per eżempju għandu interview fl-10, jaħseb fis-7, jirkeb tal-linja, jasal fil-ħin, juhu snack qabel jidħol. Organized, veru tifel bravu. Fil-fatt jiena mhux miegħek dek nitkollabora miegħu għax ngħidlek effiċjenti, ġifieri jiena biex naħdmu flimkien naqblu żgur għax jiena kien ħobb aħna hekk fast. U mill-ewwel tirrispondi u bdejt nistaqsik ċertu affarijiet ovvjament biex nippreparaw għal dan il-programm. X'inhu ma l-aspirazzjonijiet tiegħek? X'ix tixtieq issir inti? Mela, jiena nixtieq naħdem Fl-IT? Eżatt, fl-IT u fil-business ukoll. Ġifieri eżatt għandi ishom Żewġ oqsma. Eżatt. Fl-IT u fil-business. U fil-business għalhekk qed tistudja l-marketing. Interessanti. Issa, xi ħaġa li innotajt fik inti għandek il-kitba tajba ħafna taqra ħafna inti kif jirnexxielek li l-Malti tiegħek huwa daqshekk perfett għax hekk tikteb il-Malti, tikteb kollox perfett bit-tikka blajn, bil-punteġġjatura eżatta u b'edukazzjoni kbira, Dik wkoll apprezzajta fik. Thank you. Mela, jiena eżatt inħobb Taqra? Speċjalment Bil-Malti tħobb taqra? Eżatt, il-Malti għaxija il-lingwa? Għaxija, eżatt, il-lingwa tagħna. Eżatt. U interessanti ħafna wkoll li sirt naf illi meta mort għall-eżami O level u x'jekk issa s'għamilt ġibtu marka għolja ħafna tal-Malti. X'ġabu? Tu. Il-laħwa. Tu ġifieri Proset, Proset. Ġifieri, din hija ċelebrazzjoni li rrid ngħid hawnhekk u min jaf inti, Sherin, kemm tħossok kuburija bħala om li taf dan it-tifel minn xi xadda. Dbatija kbira, xort għandu ċertu sfidi illi imma ma jaqta' qalbu xejn. Jiena jispirani u jallimni. Nilu huwa tifel determinat immens, ħafna, jgħallem lilna lili u l-missieru. Għax il-kuraġġ. X'effett għandu fuq il-familja? Nilu huwa intom għandek minn għalija għandek żewġ tfal oħra u xek. Nil Tomi ma' Glenn u mbagħad għandi tifla sa Nizar. Sewwa. X'effett għandu fuq il-familja tagħkom? Nil ara rispett kbir, immens, sensittiv, jaħseb ħafna lina, però xarilu kellna l-anniversarju, da jien ma kontx naf, qabad tal-linja u tela il-belt u xtranna voucher għal spa. X'inhu ħelu. Mbagħad ġiddar għalli ma għallu papa ġuna qabil qiegħda. U mhux taqbatu tajunna hekk li preparaħunna bil-video mir-ritratti antiki tagħna u happy anniversary mbagħad qalli go and celebrate u tajjinna. Min jeddu ġifieri. Min jeddu. U jaħseb f'kulħadd. Jaħseb f'kulħadd. U sensittiv immens, ġifieri anka jiena f'persuna tkun ma tiflax jibqa' jaħseb u jibatilha inti okej. Hekk da tifel. Jiena nirringrazzja l-bambin li taħlili l-mulej. Proset, il-laħwa xi statement għamlet il-mami headlines. Għax vera tkellmet sabiħ. Nil, inti sensittiv qed tgħid lill-mami, ġifieri inti tinkwieta ħafna fuq ħadd ieħor. Ifhem, iva, imma issa qiegħed nipprova ma tantx ninkwieta. Hija ħan imorru fuq Isabel, il-mami naf li tħobbha ħafna Isabel, jekk taf li tkun ma tiflaħx. Letteralment kull sa tgħid 3 sigħat jekk tkun ma tiflaħx nibatilha żgur. Kun niflaħ. Jekk tkun tiflaħ imbagħad ġurnata. Naqqas imma għaliex tħobbha daqshekk? Le ara, bażikament
Il-guardian angel tiegħek x'iftar Anġlu? Kienet hemmhekk mill-bidu. Eżatt. U kienet ukoll in-ners l-iktar ners li ħadet ħsiebi. Eżatt, ħadet ħsiebi. U inti taħseb li allura ovvjament bħala tarbija l-kemm ovvjament ma konx taf titkellem, ma konx taf tispjega ovvjament. Però naħseb illi l-bond. Jiena naħseb. Naħseb Tant kont nerfaw. inti seċ sew. Tant kont nerfaw nkellmu. Naħseb iktar kont nerfaw ħafna nkellmu ħafna ngħidlu kemm inħobbu kemm inħobbu. Li mbagħad il-bond jagħmlu jgħid. Li jiena qatt ma xatlit il-ħaġa f'ħajti. Ġifieri Nilu għal-unika tifel tarbija li kien tarbija li għandek dil-bond. Hemm oħrajn. Hemm ħafna oħrajn madhom żgħar. Fin naħseb issa la jikbar jiġri ħatirranġa ruħek. Hemm xi ħadd ieħor kemm ħajkollok. Ħajkolli ħafna. Nil l-ikbar wieħed. Hemm oħrajn ħafna. Però Nilu għandu post speċjali. Post speċjali. Għax ukoll niftaħar bih għavol hemm xi-tifel tiegħi. L-ewwel ħaġa li ngħidlu però l-ewwel mama pariri u mbagħad jien. Ġieli Mela tmur għandha l-pariri wkoll. Ġieli niftaħ għajnejh xi ħaġa. ċekki kolli xi problema li qiegħda Iddejqek. tinkwetani, ovvjament l-ewwel immur għal mama. Mama. U mbagħad immur għal Isabel. Ejwa second opinion. Second opinion. X'inhu l-ħolm tiegħek li? Mela, basikament, ovvjament għandi. Il-ħolm tiegħek mela inti tixtieq tkun fl-IT u fin-negozju, forsi tagħmel xi business jew Jiena nixtieq naħdem f'kumpanija tal-IT? Full time, eżatt. U nixtieq ukoll immur naħdem barra minn Malta. Ejva. Ejva ġeri. U kif taħseb li ħatħossa l-mama? Mhux ħaċċabċab lek naħseb ta' qasjin. Le, nawguralek, imma nista' nifhem ovvjament u Isabel ukoll qed immissja. Min ħajħossi bil-meta nexxieħ. Ġifieri għal kemm alla jbierek Sherin, it-tifel għandu aspirazzjonijiet kbar u nafu li se jirnexxi għaliex akademikament u l-intelligenza tiegħu tħarsux lej forsi meta bniedem ma jinftijem xi kultant. Taħseb li mhux qed jifhem din naħseb issiba problema inti hu. Ikollu challenges. Nies jaħsbu li m'intix tifhem. Għax dik naf ħansemmiha għax tieħu pjaċir. Jiena ħabiba ta' Ġaness Sabela llum qiegħda f'dar Bjorn. Ġaness ma tistax titkellem tajjeb għax ovvjament is-cerebral palsy iż-żomma, imma meta tikteb. Intelligenti, ħafna intelligenti. U ovvjament ir-rabja meta bniedem ikellim għasu titkellem ma' tifla ta' 5 snin, dik ovvjament tweġġaħħa. Għaliex l-apparenza ovvjament ma tixitx ovvjament x'taf. Inti tiġrilek din li jkellmuk isek xi tifel żgħir? Ija, Iddejqek. Eżatt iddejjaqni ukoll għaddejt ukoll minn bullying minn ċertu. Veru, l-iskola. Skola. Mhux kienu jgħidulek pereżempju. Illi jiena disabled u għaxina ek u għaxinek. ħafna U dak kienu jweġġawk naħseb inti għax inti ovvjament tiftider tifel ġib ruħek tajjeb ħafna edukatissimu u ovvjament ma kontx ħataqa' l-livell tagħhom imma ħatweġġa'. Ħatweġġa'. U llum għalhekk qed nagħmlu programm speċjali fuqek biex in-nies jifhmu li Nil De Marco huwa ġuvni
Jien nazzarda ngħid l-intelligenza tiegħek hija ħafna ogħla minn ta' ħadd ieħor. Onestament, għad għandek 16-il sena u diġà għandek il-kitba tiegħek profonda, l-ħsieb tiegħek profond. Jien naħseb illi da żmien li tagħmel taqra u inti taħseb ħafna naħseb ukoll. Naħseb. U bil-lejl naħseb tibqa' għaddej ukoll. L-arloġġ tal-ħsieb jibda jdur. U tifel bravu ħafna. X'ngħidulhom il-dawk illi forsi messaġġ żgħir. Il-persuni li għandhom ċertu sfidi, u kulħadd għandu ta' sfida fil-ħajja, kulħadd għandu hemm min jurija, hemm min ma jurix, u hemm min tidher u hemm min ma tidirx. X'messaġġ tgħaddilhom issa li daqt lest il-programm biex jagħmlu kuraġġ bħalek ara llum ġejt hawnhekk fuq it-televiżjoni. U ma ddejjaqt xejn, jiġifieri qed tgħid l-istorja tiegħek biex tagħmel il-ġid. Eżatt. Il-messaġġ tiegħi huwa biex kemm jista' jkun ma jaqtawx qalbhom. Ovvjament tkun diffiċli u sfida, imma kemm jista' jkun ma jaqtawx qalbhom. Jiena minn hawn nixtieq nirringrazzja Il-ġenituri naħseb u xek. Elizabel u xek. U l-tobba Sewa, għax il-lum, grazzi għat-tobba u kol, inti fej ħasbu li inti se tkun ħafna għarf saħtek il-lum. Dak li jem huwa vera minimu għal dak li ħasbu li ħajsir. Ġifri inti fil-verità miraklu imma u kol najt, nazzarda najt, forse tikkorreġini Isabel, il-determinazzjoni u kol ġabitu kifinu. Taqbel? Naqbel perfettament. Ġifiri għax Nil ma jaqta qalbu qatt jibqa' dej sakemm jasal. U jiena din notajta fik u gustajtek ħafna. Ġifiri sakemm wasalna llum il-programm ma nafx kemm il-darba tkellimna veru kważi kuljum naħseb. Ġifiri issa sirt nafek ftit u vera niggustak u onestament grazzi li aċċettajt li tiġi fil-programm u tagħti dan il-ġid. Parir żgħir messaġġ minn għandkom għal Nil malajr. Tibda l-mama? Jiena Nil nixtieq ngħidlek ibqa' sejrek. Sejr fi triq tajba, taqta' qalbek qatt. Naf li jkollok sfidi kbar. Imma dejjem lesti taffaċċjahom inti, naf. U id-determinazzjoni tiegħek ħatwaslek fejn tixtieq. Naħseb ħaqqa tanni għal-mamma. U inti, Isabel? L-istess ħaġa ngħid in-Nil li I'm very proud of him. Proud li jiena kont in-ners tiegħek. Għax qed juri li in-nersi saħna u t-tobba nagħmlu ħafna ġid ukoll u nħobbukom kollha, tfal kollha nħobbukom. Kif dejjem ngħidlek qatt nisimgħu xi ħaġa kbira fuqek, żomm saqajk mal-art, tistħix, għamil kuraġġ u min xaħat jiġi xi buli għajjat lili. U lili u koll. Tajjeb hekk. Jien u inti f'salt. X'nagħmluhom. Per m'għandux bżonn ta' Marija. Għax he's strong. Naf. Jiena ħajkolli nagħlaq għattilkom il-programm jiġri u l-ħin jispiċċa malajr. Grazzi Nil, nħobbok ħafna u prosit. Grazzi Cheryl, grazzi Isabel, grazzi lid-direttur Marco Spiteri, grazzi l-kru kollu l-kameramen in-nies li qegħdin fil-kamra tal-kontroll, nirringrazzjakom għax mingħajrkom ma ntellax il-programm. Jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla il-paġna Kuxjenza fuq Facebook u Instagram. Għamlu kuntatt miegħi u jien se nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.